Mill-bidu ta' din is-sena li ġejja, ċekkijiet ma jistgħux jintużaw għal ammonti inqas minn 20 euro, filwaqt li ċekkijiet ta' aktar minn 5,000 euro ma jistgħux jiġu msarfa fi flus kontanti. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Bank Ċentrali ta' Malta brabta ma' Direttiva 19. L-uffiċjal tal-Bank Jesmond Gatt spjega li din id-direttiva se tkompli tnaqqas ir-riski relatati ma' ċekkijiet u bank drafts filwaqt li tgħin tinċentiva konsumaturi jiqilbu għal servizzi elettroniċi u li huma aktar effiċjenti u traċċabbli. Fil-fatt, Gatt spjega li dawn id-direttivi jolqtu istituzzjonijiet ta' kreditu finanzjarji lokali lil bank ċentrali meta joffri servizzi ta' ħlas u kif ukoll persuni fil-qasam legali. Miżur oħra ewlenija f'dawn id-direttivi hija li ċ-ċekkijiet iridu jiġu datati bil-ġurnata li nħarġu. Kull ċekk jista' jissarraf biss mill-persuna imsemmija fiċ-ċekk. Dan filwaqt li kull persuna li jirċievi ħlas minn ċekk irid jiffirma fuq wara taċ-ċekk qabel jippreżentaħ il-bank. Hekk kif ċekkijiet li jaqbżu l-5,000 euro ma jistgħux jiġu msarfa fi flus kontanti, dawn se jkunu qed jiġu depożitati fil-kont tal-benefiċjarju. Persuni fil-qasam legali ma jistgħux isarfu ċekkijiet jew bank drafts fl-ebda ammont. Dawn jistgħu jiġu biss depożitati f'kont tal-bank. Iċ-ċekkijiet se jibqgħu validi għal 6 xhur. Multi amministrattivi se jkunu jistgħu jinħarġu mill-Bank Ċentrali ta' Malta f'każ li istituzzjonijiet finanzjarji, negozji jew persuni ma jobdux ir-regoli inkorporati f'din id-direttiva. Il-multi ma jistgħux jaqbżu l-200 euro, ma dan kollu jistgħu jinħarġu separatament għal kull kontravenzjoni f'każ ta' ksur ta' iktar waħda mid-direttivi.